Islaten maġi jalmuna l-mod ta' kif għandna nġibu ruħna ma' Alla sabiex inqimuh bħala sultan u bħala Alla għalkemm hu bniedem bħalna. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li wassal l-Arċisqof Charles J. Scicluna fl-omelija waqt il-Quddiesa tal-Epifanija li ċċelebra fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-kap tal-Knisja f'Malta tkellem dwar kif ix-xewqa ta' Slaten Maġi kienet li diffiċli kemm kienet diffiċli jfittxu lit-tarbija u meta sabuha imgħu taw r-rigali tagħhom. Spjega s-sinifikat tar-rigali li 3 Slaten Maġi taw lil Ġesu. Id-deb bħala qima lil Ġesu Sultan, l-inċens bħala qima lil Ġesu Alla u l-mirra li tfakkarna li Ġesu bniedem bħalna. Qal ukoll li waqt li nfittxu lil Mulej irridu nitolbuh il-grazzja li jarrafna lilu nnifsu ma' kull persuna li niltaqgħu magħha. Matul iċ-ċelebrazzjoni l-Arċisqof laqa' wkoll lill-4 seminaristi bħala kandidati għas-saċerdozju. Roderick Baldacchino u Jean-Claude Cambry mill-parroċċa ta' Santa Katarina Żejtun, Joshua Cortis mill-parroċċa ta' San Gaetano l-Ħamrun u Tony Patch mill-parroċċa tal-Konverżjoni ta' San Pawl f'Ħalsafi. Bħala Arċisqof huwa qal li dawn is-seminaristi ġew milquha mill-Knisja bħala rigali li qed iwaslilna l-Mulej permezz tal-ġenituri tagħhom. Qal li bħalna dawn qed ikantaw l-għanja li bl-offerta f'qajra tagħhom m'għandhom xejn u għalhekk kienu qed joffru lilhom infushom. Sadattant waqt din il-quddiesa tħabbru l-festi tal-Mulej għal din is-sena. Fis-6 ta' Marzu nagħtu bidu għar-Ramdan Imqaddes filwaqt li fil-21 ta' April niċċelebraw il-qawmien ta' Kristu mill-mewt. Fit-2 ta' Ġunju jkun iċċelebrat it-tluħ tal-Mulej fis-sema u fid-9 ta' Ġunju meta l-Ispirtu Santu niżel fuq l-Apostli. Bl-avvent imbagħad jibda fl-ewwel ta' Diċembru.